għana ġejna ħaġa tajba, għanatu d-dem, l-inizjattiva kienet ta' Henry. Ġitli l-idea li nagħti d-dem u r-raġuni li ġitli l-idea kienet għax ħadd minn tal-familja tiegħi kellu bżonn id-dem regolari. U jiena xtaqt li nagħti xi ħaġa lura. Allura iddeċidejt li nagħti d-dem, però xtaqt nagħmel xi ħaġa oltre. U ħajjart ftit mill-atturi, każ Tukku, tal Arusa, kelli l-kooperazzjoni kollha ta' Sharp Shoot Media, ta' Justin u ta' Steve, biex dil-event tinnexxi u nippruvaw kemm jista' jkun inħajru nies oħra biex jagħmlu l-istess ħaġa. Ħafna minna l-ewwel darba li qed nagħtu d-dem. Dak li jkun jgħid nibża mit-tingiża, ftakru waħda biss, dik it-tingiża tista' salva ħajja. Mela għamlu kuraġġ u għamlu bħalna, għatu d-dem.